Kwalità Malta, ċelebrazzjoni tal-prodott Malti, fira li qed tittella bejn il-ġemma u l-ħadd fl-MFCC f'Taqali. Numru ta' kumpaniji u intrapriżi Maltin u għawċin minn oqsma diversi tas-settur tal-manifattura għażlu li jipparteċipaw f'dan il-proġett illi oriġina minn idea ta' Joseph Muscat. Meta inawgura l-fira l-mexxej laburista qal illi huwa jrid li l-prodott Malti jkun sinonimu mal-aqwa livell. Il-mexxej laburista qal illi din l-attività mhijiex waħda politika, iżda l-Partit Laburista offra r-riżorsi tiegħu biex jgħin lill-intrapriżi lokali. Tkellimna ma' Phyllis Muscat li flimkien mal-Business Forum immexxi minn Marlin Mizzi qed torganizza l-fira Kwalità Malta. Għandna iktar minn 90 esibitur, ivarjaw minn kull settur tal-industrija u artiġjanat Malti. Plus hekk għandna restaurants Malti u l-wine bar li fetaħ il-lejla, nibqgħu miftuħin sa nofs il-lejl u nixtieq nħejjar il-pubbliku jiġu biex jara għaw xi ħaġa għal kulħadd. Fl-okkażjoni tal-ftuħ ta' Kwalità Malta, l-mexxej laburista ltaqa' mal-esibituri kollha li qed jipparteċipaw u tkellem magħhom dwar il-ħidma li jwettqu. Il-prodotti esibiti ivarjaw minn ikel sa inbit, żejt, għasel, amara, ħwejjeġ, mużika, snajja, tradizzjonijiet, moda u ħafna affarijiet oħra. Intant il-lejla fit-8 Martin mexxej laburista Michel Muscat se tiftaħ sfilata ta' moda blisem Stil, waqt li fid-9 tibda il-kompetizzjoni tal-mużika rock blisem Rock Biz.